Is-sena li għaddiet il-konsumaturi Maltin kellhom prezzijiet tal-elettriku fost l-orħos fil-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea. ċifri tal-Eurostat juru li fl-2017 il-prezz tal-elettriku f'Malta kien is-seba' l-orħos fost 28 pajjiż membru tal-Unjoni Ewropea, anke jekk Malta tiġġenera kważi l-elettriku kollu mis-sorsi importati tal-enerġija. L-istatistika tal-prezzijiet tal-enerġija turi li fit-tieni nofs tas-sena li għaddiet il-Ġermanja u d-Danimarka kellhom l-ogħla tariffi tal-elettriku. Min-naħa l-oħra għal sena oħra, il-Maltin baqgħu jħallsu fost l-orħos kontijiet tad-dawl wara li fl-2014 il-Gvern naqqas il-kontijiet tad-dawl b'25%. Fil-fatt dan it-traħis huwa rifless fl-istatistika pubblikata mill-Unjoni Ewropea li turi li Malta kellha s-seba' l-orħos tariffi. Il-ftit pajjiżi tal-Unjoni Ewropea illi kellhom prezzijiet tal-elettriku ftit orħos minn Malta kienu l-Estonja, ir-Rumanija, il-Kroazja, l-Ungerija, il-Litwanja u l-Bulgarija. Il-prezz tal-elettriku f'Malta fit-tieni semestru tal-2017 kien ta' 13.6 euro għal kull 100 kWh, jiġifieri kważi 7 euro inqas mill-medja Ewropea li kienet ta' 20.5 euro. Dan anke għal fatt li t-taxxa fuq l-elettriku f'Malta hija biss ta' 5% li hija l-anqas rata ta' taxxa fost il-pajjiżi kollha Ewropej. Fil-fatt il-medja tat-taxxa fuq il-kontijiet fl-Ewropa hija ta' 40% bl-ogħla rata ta' taxxa tkun fid-Danimarka bi kważi 70% u fil-Ġermanja b'55%. B'reazzjoni l-Partit Laburista għalli l-istatistika tal-Eurostat tikkonferma li Malta għandha fost l-orħos kontijiet fl-Unjoni Ewropea u l-inqas ammont ta' taxxi u dazzi fil-kontijiet tal-elettriku. Għalli dan qed iwassal biex il-konsum jiżdied għax in-nies ma jdejqux ifittxu l-kumdità. Il-Partit Laburista żied li dan juri kif fil-waqt li n-nies qed iħallsu tariffi orħos għandna enerġija mill-gass li hija aktar nadifa u għene Malta li saret qas tal-ekonomija u mhux mażra. Temm jgħid li lilin mill-ispin ta' min żied il-kontijiet meta kien fil-poter u falla l Malta, ir-realtà hi li llum in-nies iħallsu kontijiet orħos milli kienu jħallsu sa qabel il-bidla fil-gvern.